It-traffiku qed isir dejjem aktar problema li qed tħalli impatt fuq il-produttività tal-pajjiż b'nies jeħlu ħin maqbuda fit-toroq. Għalhekk f'dan il-budget il-Gvern ħabbar li se jieħu miżuri short, medium u long term sabiex jindirizza il-problema tat-traffiku. Fl-immedjat il-Gvern wara konsultazzjoni se jipprojbixxi ċ-ċirkulazzjoni ta' trakkijiet industrijali kbar u żwiemel f'toroq arterjali f'ċertu ħinijiet tal-ġurnata. Se jkun qiegħed ukoll jagħti priorità lil proġetti li jħaffu t-traffiku f'żoni fejn it-traffiku qed jinġema' sistematikament. Fost dawn il-proġetti hemm il-flyover tal-Kappara fejn ix-xogħol fuqha mistenni jibda din is-sena. Il-budget iħares ukoll lejn miżuri aktar fit-tul dwar it-trasport ta' Malta u Għawdex. Jagħmel referenza għall-istudju li diġà qed isir dwar pont bejn Malta u Għawdex u l-applikazzjoni għal fondi Ewropej biex isir studju dwar tunnel wara li l-applikazzjoni magħmula mill-Gvern Nazzjonalista ma kienx aċċettata. Permezz ta' dan l-istudju se jkunu esplorati l-fattibilità ta' modi ġodda ta' trasport fosthom l-underground, monorail u trasport bil-baħar. In-nuqqas ta' parkeġġ ukoll qed joħloq problema. Għalhekk il-Gvern se jkun qed iħabbar numru ta' inizjattivi sabiex jinħolqu aktar postijiet ta' parkeġġ. Fil-belt is-sitwazzjoni marret allar kemm ilu li l-Park and Ride għadda għand l-operaturi tat trasport pubbliku, sitwazzjoni li qed tħalli effett negattiv fuq in-negozju. Bilan illi tittaffa din il-problema l-Gvern ħabbar li minn Deċembru se jkun qed jinbidlu l-ħinijiet ta' CVA fejn id-dħul fil-Belt Valletta se jsir b'xejn wara is-satejn ta' wara nofsinhar matul il-ġimgħa u s-sibt b'xejn il-ġurnata kollha.